Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li qed jikkonsidra bis-serjetà li jikkontesta għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Sa issa kkonfermaw li se jikkontestaw David Agius u Robert Arrigo, wieħed għall-affarijiet tal-Parlament u l-ieħor għall-affarijiet tal-Partit. Azzopardi huwa interessat f'dik li se jikkontesta David Agius. Skont Azzopardi, magħruf għal kundanni fil-konfront tiegħu mill-Awditur Ġenerali, qed ikollu appoġġ sħiħ mill-partitarji tal-Partit Nazzjonalista għalli bdew iħeġġuh minn meta kien għadu fis-sala tal-att tal-voti u issa jikkonsidra bis-serjetà. Iżda sal-lum ma tantx seta' jaħseb għax tgħix kemm kien imħabbat minħabba l-kwistjoni tal-Panama. Intant, Jason Azzopardi hu wieħed mill-ewwel deputati li ddikjara l-appoġġ tiegħu bil-miftuħ għal wieħed mill-kandidati li qed jikkontestaw il-kariga ta' mexxej. Qal li hu jippreferi lil Chris Said bħala kap. Dan l-għada li fuq Twitter ma qatx lura milli jitfa' battuta lil Adrian Delija. Ftit wara tkeċċija ta' Anthony Scaramucci mill-kap tal-Midja fil-White House, Azzopardi tella messaġġ fejn qal li l-effett li wieħed jaħtar nies minn barra l-politika f'dawn it-tip ta' kariga iġib dawn it-tip ta' effetti. Il-politika ssir farsa, qal Jason Azzopardi f'messaġġ li wieħed ma jridx wisq biex jinterpretah bħala botta ċara lil Adrian Delija.